Infetħet uffiċjalment il-klinika Redefine, investiment ġdid li għandu lan li jsaħħaħ is-settur tat-turiżmu mediku f'Malta, b'enfasi partikolari fuq il-proċeduri ta' hair transplant u servizzi tal-estetika speċjalizzati. Is-sit tal-klinika Dr. Frank Farrugia spjega li l-idea wara din il-klinika nibtet wara li osserva kif it-turiżmu mediku qed jiġi promos b'suċċess f'diversi pajjiżi qrib Malta. Dr. Farrugia sostna li Malta għandha dak kollu li hemm bżonn biex tattira aktar pazjenti barranin, fil-waqt li tenna li pajjiżna għandu reputazzjoni ta' kwalità fis-servizzi li joffri. Żied jgħid l-investimenti bħal dawn jgħinu biex jissaħħaħ il-prodott Malti u jkomplu jpoġġu lil Malta fuq il-mappa bħala destinazzjoni ta' eċċellenza għat-turiżmu mediku. Sa Malta għandna talent kbir fil-professjoni medika, kapaċi noffru dan is-servizz speċjalizzat li jridu nagħmlu aktar nuru l-awareness li Malta teżisti. Sempliċement billi il-clinics tagħna jagħmlu iktar dawk il-good reviews li llum huma importanti ħafna. Malta fit-turiżmu bl-influencers ħafna nies qed jiġu Malta kemm mhux qed niġu overcrowded biex turiżmu, imma jgħin ukoll fil-medical tourism jekk aħna nippromovu it-tobba tagħna, it-tobba kapaċi tagħna. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Joe Etienne Bela li qal li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti u jħeġġeġ investimenti fit-turiżmu mediku hekk kif dan jirrappreżenta tip ta' turiżmu ta' kwalità li jħalli valur miżjud fl-ekonomija Maltija. Dan huwa niche tourism jgħidulu, jiġifieri turiżmu speċjalizzat, speċifiku. Il-medical tourism u nixtieq nifraħ il-Dr. Frank Farrugia u l-tim tiegħu li qed javvanzaw f'dan il-settur tas-settur tat-turiżmu. Jiġifieri li inti ġġib persuni minn barra minn Malta, toffrilhom trattament u kirurġija ġewwa pajjiżna, dak huwa turiżmu ta' valur. U l-Gvern ħajjagħmel dak kollu possibbli biex l-industrija privata tkompli tifjorixxi f'dan is-sens. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-promozzjoni tal-konsumatur Kita Zopparditanti tkellem dwar l-importanza li l-konsumatur dejjem jingħata s-servizz u l-kwalità li jkun qed iħallas għalihom. Qal li dan huwa kruċjali b'mod partikolari meta Malta tfittex li tattira aktar klijenti minn barra l-pajjiż u għalhekk il-fiduċja u l-istandards għoljin għandhom jibqgħu priorità.